Għall-ewwel darba fil-Kulleġġ Malti għall-arti, xjenza u t-teknoloġija l-MCAST infetaħ l-UNEVOC, istituzzjoni tal-Ġnus Maqgħuda li taħdem dwar l-istudji vokazzjonali. L-MCAST ilha membru ta' din l-istituzzjoni sa mill-2005, iżda fl-aħħar xhur komplew jissaħħu r-relazzjonijiet bejn l-MCAST u l-UNEVOC, relazzjonijiet li waslu biex infetaħ dan iċ-ċentru f'Malta, kif spjegalna l-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST, Silvio De Bono. Illi ħankunu qegħdin nikkollaboraw mhux biss f'dak li qegħdin nagħmlu ma biex nitalmu minn pajjiżi oħrajn f'riċerka, f'esperjenzi, fosthom fl-apprentistat, fil-work-based learning, fl-entrepreneurship. Ġifieri qegħdin naraw li hemm possibilitajiet li permezz ta' din ir-relazzjoni inkattru l-arfin u dak l-arfin inkunu nistgħu napplikawh lura f'Malta. Il-ftuħ ta' dan iċ-ċentru jfisser opportunitajiet ġodda għall-istudenti. Barra minn hekk, wieħed jista' jkattar ukoll relazzjonijiet bilaterali ma' diversi pajjiżi mhux qed nitkellem nies madwar pajjiżi fil-Mediterranu fl-Ewropa u bekk l-opportunitajiet tal-istudenti jkomplu jikbru wkoll. Iċ-ċentru UNEVOC f'Malta nfetaħ minn Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima li faħru s-sem tal-MCAST u awguraw kull suċċess għal din il-kollaborazzjoni.